Il-Partit Nazzjonalista għalli moħħu biex ikollu 3 siġġijiet fil-Parlament Ewropew. F'attività politika fir-Rabat, fost l-ajjat u l-isterizmu tas-soltu, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech talab lil kull min qed jisimgħu biex fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ikollu 3 siġġijiet. Darba tejna biex flok ikonna 2 magni fil-Parlament Ewropew, ikonna 3 magni fil-Parlament Ewropew. L-istess għamel il-kandidat nazzjonalista għal-Parlament Ewropew David Aġus li talab lil kull min qed jisimgħu biex il-Partit Nazzjonalista jiżdiedlu siġġu ieħor. Ejja issa nkunu 3 membri parlamentari Ewropej fisem il-Partit Nazzjonalista. Waqt l-istess attività kemm Bernard Grech kif ukoll il-kandidati nazzjonalisti għall-Parlament Ewropew iddefendew lil Roberta Metsola u David Casa li dejjem ħadmu qatih u ħarġu barra minn triqthom biex jattakkaw lil Malta, inkluż batta mozzjonijiet bla bażi. U fatt magħruf kif Metsola u Casa ħadmu qatih kontra pajjiżna fil-Parlament Ewropew u fil-kuluturi tal-istituzzjonijiet fi Brussell. Fil-fatt, f'kull okkażjoni, iż-żewġ MEPs nazzjonalisti attakkaw lil Malta u resqu mozzjonijiet anke biċ-ċans jitilfu fondi Ewropej għal ġid tal-poplu tagħna. Dan fil-waqt li meta quddiem il-Parlament Ewropew ġew dibattuti kriżijiet kbar li faċċew il-Greċja u l-Bulgarija fost oħrajn, l-istess żewġ MEPs nazzjonalisti kienu minn tal-ewwel li qabżu għal dawn il-pajjiżi minħabba li għandhom gvernijiet li huma msieħba fil-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, li tiegħu jagħmel parti wkoll il-Partit Nazzjonalista.